Aziz telespettaturi ta' ITV Teleshopping Channel, terġaw tinsabu fi kumpanija tiegħi Paul John l-Spiritualista. U illum din il-promozzjoni se tkun dwar il-ktieb li jiena għadni kif ippubblikajt. Illum se nagħtik ta' spjegazzjoni dwar dan il-ktieb, peress li qed ikolli ħafna telefonati u grazzi tat-telefonati li tagħmlu ġifieri u tajjeb li saqsu. Għalhekk minħabba dawn it-telefonati u dawn il-mistoqsijiet li jiena qed nirċievi minn għandkom it-telespettaturi ta' ITV, jiena ħa nipprova nispjega daqsxejn fid-dettall iżjed dwar il-ktieb. Mela, il-ktieb jismu Paul John l-Spiritualista. Ovvjament, Paul John l-Spiritualista għaliex? Għax hija l-professjoni ta' dak li jiena nagħmel. Fil-qasam paranormali hemm ħafna sessjonijiet ta' professjoni jew don. Hemm il-medium, hemm il-clairvoyant, hemm il-fortune teller, hemm l-spiritualista. Issa jien naqa' taħt il-kategorija spiritualista. Spiritualista xi ġifieri? Spiritualista ġifieri dak li jżomm kuntatt bejn l-uman u l-ispiritu. Pont bejn l-uman u l-ispiritu. Għalhekk jiena nixtieq inkun iktar ngħidu aħna ċar fuq din. U iktar ngħidu aħna bit-bissima minix qassis, jiena spiritualista li nikkomunika permezz tad-don li għandi mal-ispirti, mal-antenati, etc. etc. U għalhekk tajjeb li tixtruha dan il-ktieb, għax dan il-ktieb maqsum fi tliet taqsimiet u fl-ewwel taqsima hemm dwar Paul l-Spiritualista. Fl-ewwel taqsima intkom se ssibu informazzjoni biex intkom tkunu tafu eżatt minnu Paul John l-Spiritualista. Ħalli bekk intkom tifmu eżatt din il-kelma spiritualista xi tfisser. Hemm 45 paġna fuq jiġifieri hemm ħafna x'taqraw u bekk intkom tistgħu wkoll tifmu il-kelma spiritualista x'inhija. Mela, kif kont qed nispjega, din il-promozzjoni hija dwar l-ewwel ktieb li jiena ktibt, Paul John l-Spiritualista. Tajjeb ukoll li ngħidulkom li għalissa dan il-ktieb mhux ħajnstab fl-ebda ħanut, jiġifieri dan jinxtara biss minn għandi, għandkom it-telefons, il-Facebook, il-website kif tistgħu tikkontattjawni. Bħalissa huwa b'offerta. Kull min jab iċempel waqt din il-promozzjoni u jordna dan iktieb, ma dan iktieb se jingħata il-gazzetta għajn ngħidu hekk, l-artiklu li jiena nikteb kull nagħta ħadd gazzetta partikolari. Jiġifieri dwar l-oroskopju, eċetera, eċetera. U intkom tiġu intitolati, jiġifieri intkom it-telespettaturi li ċemplu bħalissa waqt din il-promozzjoni ħajkokom skont fuq il-ktieb u tirċievu l-artiklu li jiena nikteb fuq gazzetta partikolari li toħroġ kull nhar ta' ħadd għal xahar sħiħ. Jiġifieri bejn wieħed u ieħor ħajkolkom skont tajjeb, jiġifieri għalikom it-telespettaturi għax saqsejtuni ħafna x'offerta tistgħu x'nista' jiena intikom u jien qed nippreżentalkom din l-offerta li għalikom it-telespettaturi li ċemplu waqt il-promozzjoni. U tordna u l-ktieb, ma ktieb se tirċievu l-artiklu tiegħi għal xahar sħiħ, ġifieri erba' tieħdut, u nista' ngħidilkom li huwa artiklu ferm interessanti. Kont qed nispjegalkom li dan il-ktieb huwa maqsum fi tliet taqsimiet. Kif għattilkom l-ewwel taqsima hija dwari. Issa, it-tieni taqsima li hija iktar ngħidu aħna dwar l-oroskopju. L-oroskopju li jiena magħruf li iktar li nikteb u dwar artisti u kantanti li fi xar partikolari jalqu żmienhom. Eżempju, hawnhekk aħna ftaħna fl-Istilla Taurus, jekk forsi il-kamra mbagħad tifoka se jkollkom li għandkom ħames punti dwar l-oroskopju u l-kantanti, artisti, politikanti, sportivi li jaqgħu taħt din l-istilla partikolari. Jiġifieri fl-ewwel żewġ taqsimiet ta' ktieb se ssibu bħal biografija fuq Paul John. Ħalli jintkom it-telespettaturi u dawk li jaqraw il-ktieb tkunu tafu min huwa Paul John l-Spiritualista.
U fit-tieni taqsima ta' dan iktieb se ssibu bħal oroskopju ċkejken u nies famużi, kantanti, artisti, sportivi, etc. Nerġa' nfakkarkom li min jordna dan iktieb waqt din il-promozzjoni se jirċievi għal xarab xejn l-artiklu li niktieb jiena dwar l-oroskopju u informazzjoni oħra li toħroġ kulnhar ta' ħadd bil-Malti. Dan tirċevuh flimkien ma' dan iktieb jista' niġi u wasalkom jien jew inkella tirċevuha bil-posta għal xahar sħiħ. It-tielet taqsima. It-tielet taqsima ta' dan iktieb hija l-iktar taqsima fundamentali, l-iktar taqsima popolari li żgur intkom it-telespettaturi se toħdu gost biha. It-tielet taqsima ta' dan il-ktieb hija dwar seba' rakkonti. Seba' rakkonti ta' nies li ġew għandi, klijenti, u rridu jwasslu l-messaġġ tagħhom li kellhom esperjenza fil-paranormal. Għandna seba' rakkonti li nista' ngħid li qed qajmu interess enormi u ta' kien hemm telespettaturi minnkom li jixtaqgħu jkunu jafu dwar dawn ir-rakkonti. Nista' ngħidilkom li r-rakkonti li għandi imniżla f'dan il-ktieb huma l-infermiera u l-Spirit of Mater Dei, il-kelb tal-mosta li baqa' lejali, Angela u l-Spirtu tal-Fortuna, u mbagħad hemm erba' rakkonti oħra, l-imħabba bla tmiem, il-Ouija board u tliet fajliet, Sara u l-Spirtu Progressiv, it-tliet Anġli u t-twemmin. Seba' rakkonti li min diġa qara dan il-ktieb u għaddew il-kummenti. Vera kienu rakkonti skont it-telespettaturi jew min nixtara ktieb li żammuhom hemm. Għalhekk jiena nirrekkomanda li meta taqraw dan il-ktieb ibatu l-kummenti tagħkom ħalli jiena kif qed nirċievi l-kummenti inkun nafs issa li nista' ngħid l-iktar rakkonti li qed ikunu popolari huma rakkont wieħed, tlieta, ħamsa u seba', ġifieri qed ikunu vera bo. Li nista' ngħid ukoll li l-ewwel rakkont għax xitwa li ġejja hemm il-probabilità li ħadd taraħ fuq l-iskrim tat-televiżjoni se jinħadem bħala teleserji. Nerġa' nfakkarkom eżist telespettaturi sabiex min qix li dan iktieb l-ixtrieħ ħajsibu biss minn għandi. Fl-ebda ħanut ma ħassibuh, iktieb se joħroġ għal ħwienet minn Novembru l quddiem. Intkom li tordnaw iktieb bħalissa ma' din il-promozzjoni se tirċievu għal xarb xejn l-artiklu li jiena niktieb fuq gazzetta partikolari dwar l-oroskopju. Artiklu interessanti dwar l-oroskopju toħroġ kulnhar ta' ħadd u din se nagħtihilkom b'xejn għal xahar sħiħ ma' dan iktieb. Tajjeb ukoll li ninfurmakom li jiena barra dan iktieb ovvjament nofri diversi servizzi. Servizzi li jkomlu klijenti għandna l-one-to-one sessions, però għal-iktar informazzjoni hemm il-website tistgħu ssubuha ukoll underneath l-iskrim li għaddejja il-website www.pauljohn13.com fejn hemmhekk isibu l-informazzjoni kollha li intkom tixtiequ tkunu tafu dwari u dwar is-servizzi li jiena nipprovdi. Nerġa' ngħidilkom. Il-ktieb huwa maqsum fit-tliet taqsimiet, għandkom taqsima fejn hija dwari u siru tafu eżattament Paul John u l-ispiritwalista xiġifieri, hemm taqsima dwar l-oroskopju u dwar nies famużi meta jalqu żmienhom, kantanti, sportivi, eċetera, eċetera, u taqsima numru tlieta hija dwar seba' rakkonti ta' nies li kellhom esperjenza fil-paranormal, esperjenza li kif għalu li telespettaturi imma impossibbli daw n-nies għaddew nista' niggarantilkom jien li l-istejjer li fih dan iktieb huma veri, ovvjament fil-xhur li ġejjin jien diġà qed inħejji għat-tieni ktieb, jiġifieri hemm iktar stejjer li jiena se nikteb li n-nies qed tagħti lili u nista' ngħidilkom li r-rakkonti li ħataqraw huma rakkonti vari, jiġifieri hemm rakkonti li l-antenati jiġu minn l-istess persuna, hemm rakkonti li jitrattaw esperjenza barra iċ-ċirku tal-dik li tkun, jiġri esperjenza li għax kienet tistennija persuna. Nerġa' ngħidilkom li dan hija biskont speċjali għalikom it-telespettaturi li ċemplu bħalissa u ma ssibuħx fl-ebda ħanut. Ovvjament se jkun fi ħwienet minn Novembru l quddiem imma bħalissa issibuh biss minn għandi u għalikom it-telespettaturi li
joġobkom torna dan ix-xar, ma dan ix-xar se tirċievu il-gazzetta li jiena nikteb, il-paġna li jiena nikteb gazzetta partikolari li toħroġ kull nhar ta' ħadd fiha oroskopju informattiv u dettaljat verament interessati, di tingħatilkom b'xejn meta intkom tixtru ktieb. Bil-posta kollox inkluż, ġifi tiġifu għaddar, bil-posta kollox għal xar b'xejn. Hawnhekk jiena nixtieq li għal darb'oħra nirringrazzja lilkom it-telespettaturi talli ċempluli u titolbu informazzjoni, jien kif tafu minn ċempilli intikom l-informazzjoni u dak kollu li intkom tixtiequ tkunu tafu, għal iktar informazzjoni tista' tużaw il-paġna tal-Facebook Paul John 13. Tista' wkoll titlu fil-website www.pauljohn13.com jew iċċemplu fuq in-numri li għandkom. Il-ħin kważi wasal. Grazzi tal-li kontu miegħi, Paul John l-Spiritualista, għal promozzjoni oħra nagħmel appuntament għal darba oħra. Namaste.